Bit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Joe Sammut, il-Ministru Ostingat qal li bħalissa l-Arriva qed tuża 64 karozzi tal-linja mill-antiki. Il-konsumaturi xorta iżda qed iħallsu l-istess prezz daqs li kieku qed jirkbu l-karozzi l-ġodda. Il-karozzi l-antiki mistennija jibqgħu jintużaw mill-inqas sa Mejju li ġej, meta l-Arriva qed tkun obbligata li timmodifikhom biex ikunu aktar komdi u b'magni li jħammġu inqas. Transport Malta aċċettat dawn il-karozzi l-antiki għaliex wara l-ħafna tibdil fir-rotot li twettqu min-naħa tagħha, l-Arriva ma kellix biżżejjed karozzi ġodda biex tkopri r-rotot kollha. One News talab l-opinjoni ta' min juża l-karozzi tal-linja. Ma tantx huma xi safe rides ħanajdu hekk. Huma naqa' antiki. Jekk il-kuntratt kien jgħid li l-ġodda qed jintużaw, naħseb l-aħjar l-aħjar ħaġa kieku tkun li jkun hemm il-ġodda biss. Ma naqsux l-ilmenti dwar is-servizz ta' trasport pubbliku. Jiddependi, jkun hemm xi ġranet x'kultant vera mhux tajjeb. Imma x'kultant orrejt. Għadna ndumu biex nistennew tal-linja, fimt? Bħala kumdita imma. Kas il-Mater Dei titmur Mater Dei biex imbagħad iżommok hawnhekk id-Dei Clinic fil-main door, fimt? Dik ħmari oħra. Konna nimxu biċċa sew. Il-karozzi tal-linja kollu orrut. Ħanajdlek, għal-ħenijiet, speċjalment minn San Paw, għeddim karozza waħda. Sa dan it-tant, il-mezzi tax-xandir Ingliżi rrapportaw kif il-bendi buses li bħalissa qed joħolqu l-problemi f'pajjiżna kienu skartati fl-Ingilterra. Fis-stqarrija l-Partit Laburista qal li minkejja li għaddew aktar minn 5 xhur ir-riforma fit-trasport pubbliku kienet falliment. Dan il-falliment ħareġ ċar wara l-attentat biex issir task force li minn barra li ħliet ir-riżorsi nazzjonali qed tikkawża ġamjar ta' traffiku. Sa dan it-tant fis-stqarrija l-General Workers Union qalet li baqgħet mingħajr risposta biex il-ħaddiema tal-Arriva nhar il-miliet u l-ewwel tas-sena jifqu bejn nofsinhar u 3 u nofs kif dejjem sar f'dawn l-aħħar snin.